Illum nagħmlu t-tifkir ta' San Franġisk Saverju, saċerdot li fil-figura tiegħu jinkarna ġbija tal-missjonarju ideali għaż-żminijiet kollha. Franġisku twieled fi Spanja fl-1506. Is-snin ta' żożija għaddihom jistudja f'Pariġi, fejn il-Providenza Divina ridet jiltaqa' ma' Ignazju ta' Loyola li ġibdu għal ħajja reliġjuża u għal apostolat. Flimkien ma' Sant Ignazju u oħrajn, Saverju fforma l-Kumpanija ta' Ġesu li l-membri tagħha insibuhom bħala l-Ġiżwiti. Imbagħad, wara li jagħmel istudji meħtieġa fl-Italja, ġie ordnat saċerdot. Fl-1540, Patri Franġisku Saverju telaq minn Ruma fuq vjaġġ twil lejn il-Lvant imbiet u hemmhekk wettaq missjoni diffiċli ħafna fil-kontinent Indjan, fil-Gżejjer tal-Ġappun u fiċ-Ċina. Femmiet fl-1552 fl-età ta' 46 sena. Jingħad l-aħħar kelmiet tiegħu kienu kelmiet ta' għaġġ għall-erwieħ. Nitolbu llum omna l-Knisja mqazza sabiex il-Mulej Ġesu jimlina bl-istess ħeġġa għall-erwieħ li kellu San Franġisk Saverju. Nitolbu wkoll għall-missjonarji tagħna ħalli jiġbdu għal Alla lil dawk kollha li Alla jixtieq jgħoddhom mal-Knisja, jiġifieri mal-familja tiegħu fuq l-art. San Franġisk Saverju ġie mogħli għal ġieħ tal-Artali fl-1662. Il-Papa Piju XI għamlu patrun tal-missjonijiet Kattoliċi ma' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu.